għatu bidu billi nkantaw flimkien. Il-kelma tijek hija dawl mulej, il-kelma tijek hija dawl mulej, il-kelma tijek hija dawl mulej, il-kelma tijek hija dawl. Għaliex inta lina il-ħajja, għaliex inta lina l-verità, inturina triwitta ma u l-umiltà. Għaliex inta lina il-ħajja, għaliex inta lina l-verità, inturina triwitta ma u l-umiltà. Fl-isem tal-Missieru, tal-Ibenu, tal-Ispirtu Santu, il-mulej ma'kum. Sir qaddis infaħruk, nirringrazzjawk u nadurawk. Int li battinna lill-ibnek Ġesu u permezz tiegħu tajtna l-Ispirtu Santu. Missier qaddis, permezz ta' ibnek inti għamiltna wlied adottivi tiegħek. U sawabt fina l-Ispirtu Santu li jgħajjat Abba, Missier. B'dan il-mod inti ftaħt relazzjoni bejna u bejnek alla wieħed fi tliet persuni. Kompliatina l-lum ukoll l-Ispirtu Santu. Biex jikompli jarrafna lil Ġesu u permezz tiegħu naslu għandek. Spirtu tal-la veru ħaj inżel fuqna l-kol. Spirtu tal-la veru ħaj inżel fuqna l-kol. Imlina, ifurmana, ibnina, uzana. Spirtu tal-la veru ħaj inżel fuqna l-kol. Mill-Evanġelju skont San Matteo. F'dak iż-żmien il-ħdax-il dixxiplu telqu lejn il-Galilija u marru fuq il-muntanja fejn kien ordnalhom Ġesu. Kif rawh inxtieħtu quddiemu għalkemm xi wħud iddubitaw. Ġesu resa' ikellimhom u qalilhom: lili ngħatat kull seta fis-sema u fl-art. Morru mela, għamlu dixxiepli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. U għalmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. U ara jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Il-kelma tal-mulej. Spirtu tal-la veru ħaj inżel fuqna l-kol. Spirtu tal-la veru ħaj
inselfu nalkol. Ġimgħa ilu ċċelebrajna l-festa ta' Għid il-ħamsin li nistgħu nsejħulha l-festa tal-Ispirtu Santu. U propju l-bieraħ il-Ħadd fuq Għid il-ħamsin iċċelebrajna l-festa tat-Trinità Qaddisa. Hija festa li tolqot dak li nistgħu nsejħulu l-misteru fundamentali tal-fidi tagħna. Għaliex meta nitkellmu mit-Trinità qegħdin nitkellmu minn Alla. U allura wara li l-ġimgħa l-oħra immeditajna fuq l-Ispirtu Santu, illum il-Knisja tista' għidna nimmeditaw fuq it-tliet persuni tat-Trinità flimkien. Qabel ma nieqfu ftit fuq il-Vanġelu li huwa qasir ħafna u li diġà b'xi mod irriflettejna fuq fil-festa tat-tlugħ ta' Ġesù fis-sema, għax Ġesù hawnhekk qiegħed jafdalna l-missjoni qabel jitla' s-sema, nixtieq nagħmlu xi riflessjonijiet propju fuq din il-festa tat-Trinità. Għaliex ħafna drabi sfortunatament meta aħna nitkellmu mit-Trinità naqtu d-diskors mill-ewwel fil-qosor għax ngħidu t-Trinità hija misteru li ma nistgħux nifhmuh u allura m'hemmx tagħmel. Ikolna nagħlqu ħalqna u nemnu u l-iktar l-iktar naduraw. Dan huwa żball kbir. U meta aħna fil-fidi tagħna irrassenjajna ruħna sempliċement b'dan id-diskors illi t-Trinità jew Alla tagħna hija misteru li ma nistgħux nifhmuh u allura m'hemmx nagħmlu jew x'ngħidu, dak huwa żball kbir. U nkunu qegħdin noffendu lil Alla b'dan il-mod. Għaliex? Għaliex Alla min-naħa tiegħu għamel minn kollox biex lilna jenna nifhmu. U saħan sitra biex idaħħalna f'relazzjoni miegħu. L-ewwel nett x'nifhmu meta nitkellmu minn misteru? Għax fil-fidi tagħna aħna nitkellmu minn ħafna misteri. Meta nużaw dil-kelma, mhux biss għat-Trinità, il-misteru tat-Trinità, aħna nitkellmu mill-misteru tal-Ewkaristija, mill-misteru tal-Knisja, il-misteru tal-Madonna. X'nifhmu meta ngħidu misteru? U hawnhekk rridu nikkoreġu definizzjoni li forsi tgħallimna minn meta konna żgħar. Misteru jfisser xi ħaġa li ma tistax tifhimha, mhux veru. Il-misteru fil-fidi tagħna jfisser xi ħaġa li tista' tifhimha. Tista' tidħol saħansitra fija fir-realtà tagħha. Imma ma tistax tifhimha jew tħaddana fil-milja kollha tagħha. U dan iva huwa veru. Imma mhux ma nistgħu nifhmu xejn. U nagħtikom eżempju sempliċi li mill-ewwel jenna nifhmu dak li qegħdin ngħidu. Forsi semmejtilkom xi darb'oħra fil-laqgħa tal-Lezzju Divina. L-immaġni tal-baħar. Immaġinaw qegħdin f'xatt il-baħar. Il-baħar kbir quddiemna, baħar infinit, ma tarax il-qieħ tiegħu, it-trufijiet tiegħu. Issa mmaġinaw xi ħadd jiena jew int qegħdin hemmhekk.
قدام دان البحر كبير احنا نستو نجيبو روحنا بديفرسي مودي. ين نستا نبقى فوق البلاط انهارس ليخ من برا نستاجب بيح فرسي وكل إبزاني شو شي حاجة كبيرة برو ما نسوغراش نرسق ليخ يو مسميو ما نفش نوم والورا نبزا منو برو نماجيناو الساليين نكون فتت اكتار كوراجوس و نقبز في البحر ونبدا نتعلم نوم ين هنبدا نسكوبري شي حاجة جديدة نبدا نسكوبري لي البحر ازومني في الويتش بر ازمبيو لي نستا نوم جو فيه نستا نهو بياتشير نستا نهلي الموج تيو ومشيني دي جايا differenti, realtà differenti min kif kont inħares lejja xin kont barra minna fuq il-blat. Ejja nimmaġinaw li jien issa rrid inkun iktar kuraġġuż. U ma niqafx fil-fatt li ngħum ġol baħar u inżomm fil-wieġġ. Imma ngħid irid nibda nodos. Allura nibda narma. Għal ma jamlu divers uġvir bil-goggles, bil-maskla, bil-ossiġnu, nibda ninżel taħt il-baħar. Uħan nibda niskopri issa il-ġmiel li jem taħt il-baħar. Nibda nara ħut ta' kull kwalità, ħxejjex, blat. Nibda nejtara xi ġmiel għawa u taħt. Kieku bqajt fuq il-blat jew kieku bqajt biss fil-wieġġ nhom u ma nżilx qatt ma kont se niskopri li hawn dawn il-ġmiel. Ejja nagħmlu pass ieħor xi ħadd jgħid irid inkun iktar kuraġġuż u nibda noħroġ iktar il-barra fil-font issa u ninżel iktar fil-font iktar ma nkun kuraġġuż u ndurġu dak il-baħar. U iktar ma ninżel fil-font, iktar ħa niskopri dejjem dak li hemm ġdid u sabieħ fil-baħar. Issa jew nimmaġinaw jien ngħaddi ħajti kollha nodos f'dak il-baħar. Jien nista' nibqa' kuljum niskopri xi ħaġa ġdida. Kuljum niskopri l-ġdid. Pero dejjem aktar nirrealizza kemm ma nistax niskopri kollox. Għax il-baħar tantu kbir, tantu sabieħ, tantu aħaj u hemm movimenti ġo fih li anki kieku li ngħaddi ħajti kollha nodos fih kuljum ħa nibqa' niskopri kuljum u ninduna li qatt ma nista' nara kollox għax huwa realtà ħafna ikbar minni. Dan hu l-misteru. Dan hu l-misteru. Il-misteru ta' Alla huwa bħal dak il-baħar. Għalija Alla jista' jibqa' dejjem xi ħadd barrani li qatt ma daħal f'ħajti u jien qatt ma dħalt f'relazzjoni miegħu. Bħal dak il-bniedem li jibqa' fuq il-blat iħares lejn il-baħar mill-bot ma jibża minnu. U din tista' tkun xi darba anke r-relazzjoni ta' xi insara ma' Alla minkejja li forsi aħna nemnu u aħna m'għamdin jew ngħidu li nemnu, però Alla jibqa' xi ħadd il-bot, xi ħadd kbir nemmen li jeżisti, nemmen li ħalaq kollox imma il-barra minni m'għandix relazzjoni tiegħu, ma nħossux qrib tiegħi, ma nitkellimx miegħu, ma nħossx l-imħabba tiegħu għalija. Però bħall-eżempju li tajna jekk jiena nkun kuraġġuż u naqbeż f'dak il-baħar, nibda nitgħallem ngħum, nibda nitgħallem nitlob
nibda nitallem, nitkellem ma' Alla, nibda niskopri illi dan Alla fl-aħħar mill-aħħar mhuwiex xi ħadd hekk imbied. Mhuwiex xi ħadd hemm fuq, imma huwa qrib tiegħi. Nibda niskopri li dan Alla jħobbni. Dan Alla kapaċi jżommni fil-wiċċ f'ċerti sitwazzjonijiet tal-ħajja tiegħi. Dan Alla kapaċi ikun ħabib tiegħi u jien ħabib tiegħu. U hawnhekk tibda avventura sabiħa. Jekk inħarsu lejn il-qaddisin, il-qaddisin kollha hekk bdew passi żgħar bdew jitalmu jomu f'dan il-baħar ta' mħabba infinita li huwa Alla. Imma l-qaddisin kienu tant kuraġġużi illi ma baqgħux fuq il-qoxra fil-wiċċ kif sfortunatament xi drabi nagħmlu aħna. Aħna ħafna drabi forsi nagħmluh it-tieni pass, ma nibqgħux fuq il-blat, ninżlu fil-baħar, imma nibqgħu fil-wiċċ, nibqgħu fuq barra. Ftit talb, ħafif ħafif, forsi quddiesa nqerru nitqarben imma nikkuntenta ruħi bil-minimum, bl-inqas possibbli. Anki hawnhekk sfortunatament ħafna nsara jikkuntentaw ruħhom bil-ftit, forsi liktar bil-quddiesa tal-ħadd, jekk immur il-quddiesa tal-ħadd. Xorta nibqa' ngħid li nemmen, xorta nibqa' ngħid li nħobbilla l-imma relazzjoni mill-inqas. Però eżis il-qaddisin ħafna minnhom jgħallmuna kienu iktar kuraġġużi minn hekk u bdew jinżlu fil-font tal-misteru tal-Alla. Bdew jidħlu iktar fl-intimità miegħu, speċjalment permezz tat-talb. U Alla beda jurihom dejjem aktar lilu n-nifsu. Alla jurina lilu n-nifsu fl-intimità, fil-qalb tagħna. Meta aħna nsibu l-ħin għalih, meta nsibu l-ħin biex nieqfu fil-preżenza tiegħu, meta nidħlu fid-dialogu sinċir miegħu, fid-dialogu intimu, profond, il-qaddisin bdew jiskopru lill-Alla. U għaddew ħajjithom kollha jiskopru dejjem iktar il dan Alla. Jekk inġibu qudiem għajnejna pereżempju kemm kodba jinkidbu fuq Alla, il-kidbiet tal-qaddisin. Kinsemmu biss xi ħudt minnhom kbar bħal Santa Teresa t'Avila, San Juan tas-Salib, dawk li nsejħulhom il-mistiċi. Kidbu, ħallewlna ħafna kidbiet fuq Alla. Dawn lill-Alla saru jafuh minn ġewwa, mhux minn barra, minn ġewwa, għax daħlu fih, daħlu fil-misteru tiegħu, daħlu f'dak il-baħar, niżlu fil-font tiegħu. Però anke dawn l-istess qaddisin kbar, anke l-ikbar fost il-qaddisin, dawk li kellhom anke rivelazzjonijiet u esperjenzi mistiċi, fl-aħħar ta' ħajjithom il-feeling tagħhom tafu x'kien kemm għadni ma naf xejn, għadni fil-bidu ma' Alla. Għax tant huwa kbir, però għarfuh lill-Alla. Saru jafuh lill-Alla. Daħlu f'relazzjoni miegħu u inti meta ssir tafu lil xi ħadd, meta tisma' fuqu mill-bogħod, jew meta tara ħaddej fit-triq. Issir tafu meta tagħmilha miegħu. Jiġifieri meta tidħol f'relazzjoni miegħu. Hemmhekk issir taf għall-persuna l-oħra u lill-Alla hekk insiru nafu ħeżies. Allura nixtieq ħafna li nikkoreġuha dil-mentalità li għandna tal-misteru. Għaliex dik iż-żomna l-bogħod minn Alla. Alla qed isejħilna biex nidħlu fl-intimità miegħu. Alla mexa triq twila daqshekk, Alla niżel mis-sema biex lilna jdaħħalna f'relazzjoni miegħu. Alla sar bniedem biex jurina lilu n-nifsu għax ried jitkellem magħna, ried li aħna nisimgħuhu nitkellmu miegħu. Alla fetaħ il-baħar tal-imħabba tiegħu għalina biex stajna nidħlu fih. U mhux biss
imma li natana wkoll il-mezzi kollha li neħtieġu biex nidħlu fil-fond ta' dan il-baħar. Ma tagħniex il-gogels u l-ossiġnu li jkollhom id-divers, li natana l-intelligenza biex narfuh. Tana qalb Alla biex inħobbuh. Aħna maħniex ġebla jew siġra jew annimal. Aħna bnedmin li inna Alla tana il-kapaċitajiet kollha l-għandna bżonn biex nistgħu narfuh, insiru nafuh b'mod ta' veru u nidħlu f'relazzjoni miegħu. U dan huwa s-sabieħ tal-fidi tagħna. Hawnhekk diġà qegħdin naraw lill-Alla minn ġewwa. Qed narfu lill-Alla f'dak li hu fih innifsu. X'inhu Alla fih innifsu? San Ġwall l-Evanġelista meta ġie biex jiddeskrivih lill-Alla uża biss kelma waħda. Alla huwa imħabba. U dil-kelma tgħid kollox. Għax meta inti tgħid Alla huwa mħabba, ifisser illi Alla mhuwiex xi ħadd barrani u l-bogħod kif għedna qabel, xi ħadd maqtuħ minna. Huwa dak illi qed jidħol f'relazzjoni. L-imħabba, meta aħna nitkellmu mill-imħabba, qegħdin nitkellmu minn relazzjoni bejn żewġ persuni. L-imħabba mhijiex xi ħaġa astratta, mhijiex idea, teorija. L-imħabba hija esperjenza. L-eżempju ta' koppja miż-żewġa. Żewġ miż-żewġin kif iħobbu lil xulxin? Bir-relazzjoni ta' bejniethom. Ġenituri ma' wliedhom, ġenituri kif iħobbuhom lil-wliedhom? B'dak li jagħmlu għalihom. Billi jiddialogaw magħhom, jissagrifikaw ruħhom għalihom. Żewġ taħwa, żewġ tiħbieb. U nistgħu nibqgħu sejrin. L-imħabba hija relazzjoni. Kif jien inġib ruħi miegħek u inti ġġib ruħi miegħi. Alla huwa mħabba. Alla li għandna għaliex ħalaqna. Għax kellu bżonna? Alla ma kellux bżonn il-ħolqien? Alla ma kellux bżonn il-bniedem? Tafu għalfejn Alla ħalaq il-ħolqien? U ħalaq speċjalment lill-bniedem tafu għalfejn Alla ħalaq? Biex ikollu lill-min iħobb. Biex ikollu lill-min iħobb. Għalhekk ħalaqna Alla lilna. Biex ikollu fuq min jiżvoga l-imħabba tiegħu. Inti immaġina waħdek f'kamra magħluqa ħajtek kollha. Din id-dbatija pereżempju ta' min ikun fil-ħabs. L-eżempju ta' priġunier. Bniedem waħdu, immaġinaw bniedem li minn natura tiegħu maħluq biex iħobb. U mandu l-ħadd li l-min iħobb madwaru. U l-ħadd min iħobb. Din tista' tkun il-problema tas-solitudni ta' persuna anzjana, persuna li tgħix weħidha. Għaliex fin-natura tiegħu il-bniedem huwa maħluq biex iħobb, imma jista' jsib ruħu fi stat, f'sitwazzjoni, f'kundizzjoni li m'għandux il-min iħobb. U fil-fatt teżis ktin nutaw aħna meta nsibu ruħna f'sitwazzjoni bħal dawn x'nagħmlu? Naraw x'nagħmlu biex noħorġu l barra minn anfusna, noħorġu l barra mid-dar tagħna, nippruvaw nidħlu f'relazzjoni ma' xi ħadd, nippruvaw b'xi mod inħobbu. Għax għalhekk aħna maħluqin, Alla lilna ħalaqna fuq ixbija tiegħu. Alla huwa mħabba. Alla jħobb. Dak biss jaf jagħmel Alla, iħobb. U lilna ħalaqna fuq ixbija tiegħu. U għalhekk jiżbalja l-bniedem meta jingħalaq fi nnifsu. Għalhekk huwa miskin il-bniedem egoist,
il-bniedem individualista, għalhekk mhuwiex ferħan, mhuwiex realizzat. Għax qed iħobb biss lilu n-nifsu, meta jiena ninalaq fija n-nifsi u nsir egoist ma jimpurtani minn ħadd l-aqwa li nkun sew jien, ma nistax inkun ferħan għaliex. Għax qiegħed nifga noħnoq ir-relazzjonijiet tiegħi mal-oħrajn. L-imħabba tiegħi qed nitfaħħa kollha kemm hi biss fuq in-nifsi. U meta jien inħobb li l-nifsi biss, dak ma jimlilix qalbi. Dak huwa l-egoizmu, l-individualizmu. Aħna maħluqin biex inħobbu. Eżies għal tagħna huwa mħabba. U fid-dawl ta' dak li qed ngħidu nistgħu nifhmu aħjar issa it-Trinità. Edna li x'alla ħalaq id-dinja u ħalaq lilna l-bnedmin biex ikollu l-min iħobb. Imma jekk nidħlu iżjed fil-font tal-misteru tal-Alla u nidħlu f'dan il-baħar li huwa it-Trinità, baħar ta' mħabba, nindunaw illi anki fih innifsu Alla huwa Trinità biex ikun jista' jħobb. It-tliet persuni ta' Trinità, il-Missier u l-Iben, li jħobbu lil xulxejn bimħabba eterna minn dejjem u għal dejjem. U tant iħobbu lil xulxejn il-Missier u l-Iben li l-imħabba ta' bejnietom issir persuna oħra, l-Ispirtu Santu. Dak huwa l-Ispirtu Santu. L-imħabba ta' bejn il-Missier u l-Iben. L-imħabba li taqgħet u torbot fl-imkien mill-eternità il-Missier u l-Iben fl-imkien. It-Trinità għaqda ta' mħabba, dan huwa Alla tagħna. Għaqda ta' mħabba, diġa fih innifsu huwa mħabba. Il-Missier li jħobb lill-Iben, l-Iben li jħobb lill-Ispirtu, lill-Missier. U t-tnejn li huma jħobbu l-xulxin fl-Ispirtu Santu. Minu l-Ispirtu Santu? Huwa l-imħabba tal-Alla li ssawbet fi qlubna. Dan huwa l-misteru ta' Trinità. Dan huwa l-misteru ta' Trinità. U għalhekk dak li huwa l-iżjed importanti għalina Eżies illi aħna bil-ħila kollha tagħna sakemm huwa possibbli għal moħħ tagħna lil dan Alla nagħrfu ħdejjem iżjed. Nidħlu f'dan il-baħar infinit tal-imħabba tiegħu. Fik li mieħor nagħmlu esperjenza tal-imħabba tal-Alla f'ħajjitna. U min-naħa tagħna nużaw il-kapaċità kollha ta' qalbna, jiġifieri r-rieda tagħna, il-ħila tagħna li nħobbu, jiġifieri kemm jien kapaċi nħobb biex inħobb lil dan Alla li tant iħobbni. Altru li Alla jriedna nifmuh, ma nistgħux nifmuh kollu, dan huwa veru. U dan ħaqas Alla ma jista' jagħtilna il-kapaċità li nifmuh fil-milja tiegħu. Għaliex? Għax kif jgħid San Ġwan tas-Salib li semmejtilkom qabel, biex jien nifhem lill-Alla fil-milja tiegħu, jew Alla ma jibqax Alla, jew inkella jien insir daqs Alla. U l-ebda waħda mi possibbli. Alla jibqa' Alla, l-infinit. Aħna ma nistgħux inkunu bħalu infiniti, ma nistgħux insiru Allat. Alla ma jistax joħloq Alla ieħor bħalu. Ma jistax jagħmilha dik. U allura ħalaq kreaturi li huma awtomatikament iżar minnu għax huma kreaturi tiegħu. Imma bil-kapaċità kollha li għandna aħna nistgħu nixorbu minn dil-għajn, nixorbu minn dil-għajn. Jekk tridu eżempju ieħor. Appuntu l-għajn ta' ilma. Għajn ta' ilma
giri, immaginavo l'ilma gei, dejjem frisk. Jien nista' nersaq l-endikline u nixrob minna. Nista' nixrob skont kemm għandi ħila nixrob sakemm naqta' l-għaġġ. U nduqu fil-verità tiegħu għax f'dik it-tazza ta' ilma li nixrob hemm l-essenza tal-għajn kollha. U nista' ngħid kemm hu ilma tajjeb u kemm hu ilma frisk u dak li qed ngħid għal dik it-tazz ilma qed ngħidu għall-għajn kollha x'huwa l-istess ilma. Imma waqt li nixrob kemm nista' u niggosta tjubija tiegħu jien nirrealizza b'humilta li ma nistax nixrob l-għajn kollha. Ekku dan huwa s-sabiħ tal-fidi tagħna. Dan huwa l-misteru. Allura l-misteru hija realtà kbira u sabiħa li hija ħafna qrib tagħna. Il-misteru jidħol fina għax Alla jidħol fina. Bħal dak l-ilma frisk mill-għajn. U aħna nistgħu nidħlu fih jien nista' naqbis nom ġo dik l-għajn. Bħal ħuta jgħid San Ġwan tas-Salib, aħna nomu f'Alla bħal ma ħuta tom fl-ilma minn barra u minn ġewwa. Aħna nistgħu nduqu t-tjubija tiegħu. Imma fl-istess ħin nibqgħu żgħar f'din ir-realtà kbira. Bħall-ħuta li tgħaddi ħajjita tom fl-ilma imma qatt ma tista' tibla il-baħar kollu li qed tgħix fih. Eżies, kemm għandna x'nirringrazzjaw lil Alla li lilna l-bnedmin ħalaqna ekbar. Sant Twistin għandu frażi qawwija ħafna. Ħanejda bil-Latin l-ewwel tliet kelmiet: Homo capax Dei, il-bniedem kapaċi jesa' lil Alla. Il-bniedem kapaċi jilqa' fih lil Alla. Kbira, eh? U dak li jrid jgħid Sant Twistin huwa dak li għadna kemm edna bħal dak l-ilma tal-għajn. Alla li nagħmlilna qalbna tant kbira li kapaċi tesu. Allura iva, m'għandniex nibqgħu l-bogħod billi nintefgħu fil-misteru tal-imħabba t'Alla. Alla għamil minn kollox biex jiġi qrib tagħna u saħansitra jiġi ġo fina u lilna tagħna l-mezzi kollha l-għandna bżonn biex nistgħu narfuh u nħobbuh. U nintilfu fih. Xi qaddisin fit-talb tagħhom lil Alla kienu jgħidulhom ulej ħallini nisker bik. Nisker bl-Ispirtu Qaddis tiegħek, jiġifieri tant nixrob minnek illi inti toħroġni barra minn innifsi, jiddaħħalni festasi minn jixrob u jisker x'jiġrilu. Jintilef minn se ssieħ ma jibqax hu għax ix-xorb jieħu overu. Ħallini nisker bik mulej. F'dan id-dawl nistgħu nifhmu hekk fil-qosor il-Vanġelu tal-lum hemm żewġ kelmiet biss li nixtieq nieqaf fuqhom. Hekk smajna r-rakkont ta' meta Ġesu qabel tela s-sema puntuħali l-11 u qabel infiret minnhom għalilhom żewġ kelmiet importanti hawnhekk smajnihom fil-Vanġelu ta' San Matteo illum. L-ewwel waħda x'ħin jibagħthom u jgħidilhom morru għamlu dixxiepli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Sant. L-ewwel netta hawnhekk għandna prova ta' kemm diġà fl-ewwel komunità insara tal-insara il-fidi fit-Trinità kienet ċara u qawwija. Meta nkiteb il-Vanġelu ta' San Matteo ftit snin wara l-mewt u l-qawmien ta' Ġesù, l-insara fosthom l-Apostli kellhom ċara din il-fidi fit-Trinità. Il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant.
Għax Ġesu kien kellimhom ċar, jekk naqraw il-Vanġeli, il-fidi fit-Trinità ma vvintatix il-Knisja, għalilna Ġesu, urijilna Ġesu. Meta tkellem dwar un-nifsu bħala l-liben għażiż tal-missier. Meta tkellem minn missieru li bagħtu fid-dinja, meta qalilna jiena u l-missier aħna ħaġa waħda. Min ralili rali l-missier, il-missier huwa fija u jien fil-missier. U bl-istess mod kellimna dwar l-Ispirtu Santu. Jiena ħammurant il-missier u nibatilkom l-Ispirtu Santu. Jiena u l-missier nibatuh fl-imkien biex jibqa' magħkom għal dejjem u jammar fikom. Ekku l-Knisja mill-bidu fehmet illi dan Alla li fih temmen, Alla wieħed, wieħed, huwa fi tliet persuni minħabba dik ir-relazzjoni ta' mħabba li semmejna. U interessanti Ġesu jibgħat lill-Disċipli l-Apostli jgħamdu lin-nies fit-Trinità. Xi jfisser tammet, jfisser tgħaddas meta tniżżel lil xi ħadd fl-ilma, tozzu taħt l-ilma dik huwa l-Magħmudija. Għamduhom fit-Trinità. Ġesu qed jibgħat il-Knisja, qed jibgħat l-Apostli biex lill-bniedem iddaħlu f'dan il-misteru kbir tal-imħabba t'Alla. F'dawk l-eżempji li semmejna, li l-bniedem tozzu f'dak il-baħar infinit li huwa l-imħabba. Alla imħabba. U t-tieni kelma li xtaqt niqaf fuqha tal-Vanġelu hija proprju l-aħħar kelma li Ġesu jgħidilhom fil-Vanġelu ta' San Matteo. Ara jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. San Matteo jispiċċa l-Vanġelu kif jibdieħ. Beda meta fil-bidu jsemminna l-isem ta' Ġesu u jkun jismu Immanuel li bil-sinna jfisser Alla magħna. It-tħabbira tal-Anġlu lil Giuseppi. Dak li kellu jkun Alla magħna issa qed iwiedna fit-tmiem il-Vanġelu li se jkun verament Alla magħna sal-aħħar ta' żmien. Alla mhux biss huwa magħna, imma qrib tagħna, qiegħed fina u jammar fina. Nifqu ftit momenti fis-skiet. Hekk quddiem dal-misteru kbir tat-Trinità l-imħabba t'Alla. Hekk jew nirrifletti. Il-missier u l-iben u l-Ispirtu Sant. Ekku l-missier li batinna l-ibnu Ġesu, Ġesu li tana l-Ispirtu Sant. U li dawn it-tlieta jamru fina, jamru fina. Meta aħna nirċivu l-Ġesu fit-qarbin Ġesu ma jiġix waħdu. Meta Ġesu jatina l-Ispirtu jiddaħħalna fit-Trinità. Ekk nirriflettu ftit fis-skiet. Quddiem dal-baħar infinit ta' mħabba. Jien fejn jien? Fejn jien? Se nibqa' fuq barra, inħares leħ mill-bogħod, Alla għadu xi ħadd barrani għalija. Kemm jinkoraġġu silli nidħol f'dan il-baħar ta' mħabba? Kemm jien kapaċi naqbes u nodos fil-fond fi kliem sempliċi, kemm nemmen li Alla jħobni? U kemm lest li inħobbu. Kemm jillest inħobbu lil Alla biex nidħol f'din ir-relazzjoni ta' intimità miegħu.
Gloria للمسير وللبن وللسبيرتو السانتو كيف كامل بدو السودية القلبية. Gloria للمسير وللبن وللسبيرتو السانتو. Gloria للمسير وللبن وللسبيرتو السانتو. Alla mule meta maduar in hares una radin ya libidei camil il qui kebs vi lehen irrat ir bombia emnara set ati ek fil hol i O ruhi o mulei tani lektri kemin tigbi kemin tigbi O ruhi o mulei tani lektri kemin tigbi Kemin tigbi. Morru fil paċi ta' Kristu, nroddu ħajr lill-Alla. Il-lejl it-tajjeb.